Daqshekk bil-giljottina fuq rashom milli ħajġu żgumbrati mis-sede il-membri tal-għaqda mużikali San Pietru fil-Ktajjen bir-Żebbuġa. Dan wara li ġie sġilat il-ftehim tax-xiri ta' dan il-każin bejn il-Kunsill Malti għall-Arti u stedin privati ta' din il-proprjetà. Dil-binja faċċata tal-Knisja Parrokjali ta' bir-Żebbuġa inxtrat għal iktar minn €1,000,000. Ma' TVM News il-President tal-għaqda mużikali San Pietru fil-Ktajjen Antero Aġus qal li kieku ma kienx għal dal-ftehim kienet tisfaxxa għal kollox l-istorja ta' 67 sena tal-każin. Hawnhekk inservu mhux biss l-irħal ta' bir-Żebbuġa ma' oltre nagħtu semna kulturalment u soċjalment ukoll. Importanti għaliex għaqda ħajja teqpa' ħajja biss jekk ikollha minn fejn opera u propju llum huwa s-siġil ta' ħafna xogħol li llu jsir. Il-Ministru għal-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici qal li l-Gvern mistenni joħroġ b'kollox €19 miljun għax-xiri tal-każini li jinkludu 7 proprjetajiet li diġà nixtraw u 5 oħra li qegħdin fuq konvenju. Biex xiri din il-proprjetà tellgħu għal 7 soċjetajiet mużikali li kienu friskju li spiċċaw f'ta' fuqhom senduqhom minħabba liġijiet tal-kera ta' qabel l-1995 u li issa għandhom rashom mistrieħa illi mhux se jmutu mewta naturali għax inxtraw mill-Gvern.